Malta tinsab fost il-pajjiżi bl-aħjar riżultati fl-Unjoni Ewropea meta wieħed iħares se il-kapaċità tal-familja quddiem spejjeż finanzjarji mhux mistennija. Dan joħroġ minn statistika uffiċjali ppubblikata mill-Eurostat li turi li fl-2024 aktar minn 80% tal-persuni li jgħixu f'djar privati f'Malta qalu li huma kapaċi jaffaċċjaw spiża finanzjarja li ma tkunx mistennija. Din iċ-ċifra tqiegħed lil Malta fost l-aqwa pajjiżi fl-Unjoni Ewropea u b'mod ċar taħt il-medja Ewropea li hi ta' 30%. Fil-fatt, filwaqt li fuq livell Ewropew kważi 3 persuni minn kull 10 jiffaċċjaw diffikultajiet f'dawn iċ-ċirkostanzi, f'Malta il-maġġoranza l-kbira tal-familji għandhom il-mezzi jew ir-riżorsi meħtieġa biex ilaħqu ma' spejjeż mhux ippjanati. Il-paragun ma' pajjiżi oħra ikompli jenfasizza din il-pożizzjoni pożittiva. Stati membri bħal Bulgarija, il-Latvja u l-Greċja irreġistraw livelli ferm ogħla ta' diffikultà finanzjarja. B'aktar minn 40% tal-popolazzjoni ma tkunx tista' taffaċċja spiża mhux mistennija. Min-naħa l-oħra, Malta tispiċċa fost grupp żgħir ta' pajjiżi li juru reżiljenza finanzjarja qawwija fil-livell tal-familji. Ir-riżultati pożittivi li qed jirreġistra pajjiżna jistgħu jitqiesu wkoll fid-dawl ta' suq tax-xogħol b'saħħtu u rata għolja ta' impjiegi li jkomplu jsaħħu l-istabilità finanzjarja tal-familji Maltin. Fl-istess waqt, miżuri ta' sostenn lil familji u l-individwi qed jikkontribwixxu biex jinżamm livell relattivament għoli ta' sigurtà finanzjarja f'pajjiżna, anke f'kuntest ekonomiku internazzjonali li f'dawn l-aħħar snin kien immarkat minn pressjonijiet u anke inċertezzi.